is-serb ma kienx qed jiġi meddet, anzi Katkuti kien fil-kumpanija ta' ħuħ u l-ħbib tiegħu ipejjeb sigarett. Il-mewt tiegħu seħħet minħabba d-daqqiet u l-ġieli li sofra bid-daqqiet ta' sikkina u l-akkużat qed issa jieħu responsabilità tal-azzjoni tiegħu. Dan kollu għal l-avukat tal-prosekuzzjoni Kevin Valletta meta kien tifhem lill-ġurati fl-ewwel ġurnata tal-ġuri tas-Serb Bojan Šmelik li qed jiġi mixli bil-qtil tan-negozjat Hugo Katkuti li nqatel b'daqqa ta' sikkina lura fit-3 ta' Lulju tal-2018 fl-istabbiliment tiegħu ġewwa Triq Santa Rita ġewwa Paċifil. Huwa kien ittieħed l-isptar Mater Dei f'qagħda kritika u ġie operat minnu fih wara li tilef ħafna demm. Is-Serb li kien eks impjegat f'wieħed mill-istabbilimenti ta' Katkuti kien ġie arrestat f'Taslima wara li ġew warah il-pulizija. L-avukat Kevin Vella spjega li ma kienx hemm dubju li kien Šmelik li wettaq dan id-delitt u li għandu jinstab ħati. Fis-seduta ta' tlieta xed ukoll l-eks-spettur Nikolaj Sant li mexxa l-investigazzjonijiet f'dan il-qtil li spjega li minn filmati elevati mill-ħwienet u l-postijiet fil-viġinanzi juru li l-Katkuti bil-qiegħda fejn stabbilent ma' persuni oħra u f'waqt minnhom mar persuna biex janqu u taħ żewġ daqqiet ta' sikkina. Wara l-istess persuna telaq jiġri b'xi persuni jiġu warah, iżda dawn ma rnexxilhomx jaqbduh.